Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. U tiblajnuna Alla wasalna biex nikkonkludu sena oħra. Ejjew flimkien nagħmlu din it-talba ta' Ratt il-Ħajr għal dak kollu li Alla l-imbierek għamel magħna. U fl-istess ħin nitolbuh jaħfrilna tan-nuqqasijiet tagħna. Għalhekk hu narfu n-nuqqasijiet u nitolbuh ikun ħanejn magħna. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Glorja lil Alla fil-għoli tas-smawiet, paċi fl-art lil bnedmejn ta' rida tajba. Imberkowk, nadurawk, natuk ġieħ, rodulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf Alla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qattal btagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek għaddejs, int waħdek mulej, int waħdek il-ola Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla nitolbu. Nofru das-sagrifiċċju tal-Ewkaristija b'suffraġġju tal-erwieħ tal-familji Vella u Buġejja. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti rid li fit-twelid ta' ibnek isseħħ il-bidu u l-qofol ta' kull rabta tagħna miegħek. Għamel li nkunu sehem mill-wirt ta' Kristu li fih tinsab il-milja tal-ħajja. U li hu Alla li miegħek jgħix saltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. U titenna l-art. Għannu lil-mulej għanja ġdida, għannu lil-mulej fl-art kollha, għannu lil-mulej birku ismu, ħabbru minn jum għall-ieħor is-salvazzjoni tiegħu. Ħajjifirħu smewiet u titenna l-art, ħajħabbat il-baħar u kull ma fih, ħajifraħ ir-raba u kull ma fih u jannu bil-ferħ is-siġar kollha tal-bosk. Quddiem il-mulej għax ġej biex jagħmel ħaq mill-art u jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja u mill-popli bis-sewwa tiegħu. Nqumu bil-witqa. Il-Verb sar bniedem u għammar fostna,
lil dawk li laqawh tom is-seta li jsiru ulied Alla. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Fil-bidu kien il-Verb. Il-Verb kien ma' Alla. U l-Verb kien Alla. U kien fil-bidu ma' Alla. Kollox bih sar, xejn ma sar mingħajru. Kull ma sar kellu l-ħajja fih. U l-ħajja kienet id-dawl tal-bnedmejn. Id-dawl jiddi fid-dlam imma d-dlam ma jilbux. Kien hemm raġel mibgħut minn Alla jismu Ġwanni. Dan ġie bħala xogħol biex jixed għad-dawl biex bih kulħadd jemmen. Ġwanni ma kienx id-dawl imma ġie biex jixed għad-dawl. Dak id-dawl veru li jdawwal kull bniedem u għaw ġej fid-dinja. Kien fid-dinja u d-dinja saret bih imma d-dinja ma rfitux. Ġie f'daru u n-niesu ma laqgħuhx. Imma lil dawk li laqgħuh tawhom is-seta li jsiru u li Alla. Dawk li jemmnu f'ismu li twildu mhux mid-demm anqas mill-ġibda tal-ġisem, anqas mir-rieda tal-bniedem iżda minn Alla. U l-Verb sar bniedem u għammar fostna. U aħna rajna l-glorja tiegħu. Il-glorja li għandu mill-Missier bħala ibnu l-waħdini mimlej bil-grazzja u l-verità. Ġwanni ta' xieda fuqu meta għajatu qal: danu li għalih qedtilkom jiġi warajja imma huwa aqwa minni għax kien minn qabel. Għax mill-ħajja tiegħu aħna l-koll ħadna grazzja fuq grazzja. Alla ta' l-liġi permezz ta' Mosè, imma l-grazzja u l-verità seħħew permezz ta' Ġesu Kristu. Lil Alla għadu ħadd ma rah, imma qarrafulna l-iben il-waħdini ta' Alla li hu fih dan il-Missier. Il-kelma tal-mulej. Kważi dan il-Vanġelu ma jonqsu l-ebda kelma ma noqogħdu ftit fiskiet u nikkontemplaw il-ġmiel tiegħu. Il-Verb. Fil-bidu kien il-Verb u l-Verb kien ma' Alla u l-Verb kien Alla. Il-Verb tfisser il-kelma, il-kelma. Ħbib tiegħi, qegħdin nikkonkludu sena. U naħseb illi kieku jirnexxielna noqogħdu ftejt għall-kwiet jibdew ġejjin f'moħħna ħafna affarijiet li għaddejna minnhom matul din is-sena, sbieħ u kuruħ. Però ma jiġunix biss ġrajiet imma wkoll il-kliem li smajna. Li ma kelma waħlet ma moħħok f'din is-sena.
Żgur li hemm kliem li jagħtuk sodisfazzjon, hemm kliem li għadek tiftakarhom għaliex meta smajthom kienu mużika għal widnejk. Imma hemm kliem li wkoll waġġana. Hemm kliem li bqajna inħammu fuqu. Forsi għadna inħammu fuqu. Kliem li jawwar. Nibtijaj fid-dawl tal-Vanġelu li ħana għadna kif smajna, jien nagħmel domanda li l-nifsi, u nagħmilha lilek. Dik il-kelma li kienet fil-bidu, il-kelma li kienet ma' Alla, il-kelma li kienet Alla, dik ukoll waslet f'qalbu f'moħħi. Imma weħlet f'qalbi u f'moħħi. Imma rnexxielej noqgħod inħammem fuqha. Ħafna drabi ċertu kliem nitilfulu l-valur tiegħu għax jibqa' għaddej minn fuq rasna. Il-Vanġelu tal-lum qed tgħidilna matul din is-sena waslitlek din il-kelma li hija Alla. Mhux il-kelma ta' Alla, il-kelma li hi Alla. Li kollox sar bija, mingħajru ma sar xejn. Dik il-kelma kienet id-dawl tal-bnedmejn. Żgur li kien hemm momenti fejn din il-kelma messitilna l-kuxjenza tagħna, dawlitilna il-menti tagħna, forsi wkoll taqlitilna lil qalbna għax kienet kelma qawwija, imma kelma għal ġejt. Jekk fil-waqt li rroddu ħaj lil Alla ta' din il-kelma li waslitilna, nitolbu bl-interċessjoni ta' Marija. Marija hija dik il-mara li l-Vanġelu jgħidilna kienet toqgħod taħseb bejna u bejn ruħha. X'inhi l-kelma, it-tifsira tal-kelma li taslilha. Qegħdin f'dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pino, hekk nitolbu lill-Madonna tenna biex dan il-kliem li jaslilna mis-sema ibejjed fil-qalb tagħna. bil-wieqfa ħalli nagħmlu t-talbiet tagħna. U dieżiż Alla rid jibgħat lill-Ibnu Ġesu biex bħala bniedem ikun membru ta' familja tal-bnedmejn. Nitolbuh għalhekk għall-familji tagħna u ngħidulu: Mulej, inti l-eżempju u s-Salvatur tagħna lkoll. Għall-Knisja biex tkun tassew familja li fiha is-salta l-imħabba u l-għaqda bell-insara nitolbu. Għal kull min għandu xi responsabilità fis-soċjetà biex ħares id-dinjità tal-familja u jfittex modi kif din tibqa' maquda u l-ulijiet ma jbatux minħabba l-firdiet bejn il-ġenituri nitolbu. Għal koppjej żgħażagħ biex jieħdu bis-serjetà t-tħejja tagħhom għal ħajja taż-żwieġ u l-familja nitolbu. Għat-tfal li m'għandhomx l-imħabba tal-ġenituri
għal miż-żewġejn li jinsabu fi kriżi, għal koppji anzjani, speċjalment dawk abbandonati minn uliedhom nitolbu. U Alla ħalliequ mis-sir tagħna, inti rid li jibnek bħala bniedem jikber familja. Għajjem fina r-rispett lejn id-don tal-ħajja sabiex il-ġenituri jieħdu sehem fl-imħabba li inti għandek għal bnedmejn u jirabbu lil uliedhom fil-għerf, it-tjieba u fil-grazzja fuq l-eżempju tal-Verġini Marija u San Ġusepp bi Kristu Sidna. Itolbu ħutej biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla, il-Missier li jista' kollox. U Alla, minnek ġej is-sliem tagħna u r-rabta ta' qalbna miegħek. Għamel li jibdil l-offerta nagħtu ġieħ kif jixraq lill-kobor tiegħek u nħossu ruħna maqudejn ħaġa waħda bit-tisħib tagħna f'dawn il-misteri qaddisa bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej mis-Sir Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Lilu għalkemm bħala Alla ma nistgħux narawh, rajnih fostna bħala bniedem fil-misteru Qaddejs tal-inkarnazzjoni u imnissel minnek qabel kull żmien bħala bniedem kellu l-bidu fi żmien biex fih innifsu jerġa' jwaqqaf kull ma ġarraf, iġeddet u jsaħħaħ il-ħolqien kollu, irreġġana lura mit-triq tat-telfien u jmexxina lejn is-saltna tas-sema. Għalhekk flimkien mal-anġeli kollha aħna wkoll infaħruk u bil-ferħ flimkien intennulek. Qaddejs, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, ismew l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej u sanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddejs tas-sew int mulej inti lajn ta' kull quddusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem bid-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajħi bati ħal ħobb srat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikum.
Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċej reġa' rat il-ħajr tal-id-disċipli tiegħu qal ħudu biex xorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċej ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja, il-kalċej tas-salvazzjoni. U jroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdowk. Miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Sant jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem bil-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba, flimkien mal-missier tagħna l-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton u l-Ministri kollha tiegħek. Ftakar fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtejn tal-familja Vella u Buġejja. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija. Ma' San Ġusepp, mal-Apostli, San Ġorġ Preka u l-Qadisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu bit-talba li għallimna il-mulej Ġesu. Missierna li jintej fis-smawiet, itqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikolli tritent fis-sema u fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru l-minuħħati għarina. La ddaħħalniex fit-tiġrej, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek, nħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħarix lejn dnubietna, imma ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Qed jaslimu l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħix wis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Danu l-ħaruf Talla, danu li neħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
nitolbu Mulej, inti tmexxi l-poplu tiegħek b'kull xorta ta' għajnuna fit-tjieba tiegħek ieqaf magħna issa walli ġej biex nitfarġu kemm jeħtieġ bil-ħwejjeġ li għaddu u hekk inħabbirku aktar bil-qalb għal ħwejjeġ li jibqgħu għal dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Ikun imbierek isem il-mulej. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Nawguralkom li jkollkom tmiem ħienej u bidu tajjeb għal sena ġdida. Morru fil-paċi ta' Kristu.